Il-gvern ma jirri ċif mill-isptar sanlu għal riabilitazzjoni għal iġdan ikun ċertifikat ta' falliment tal-politika ti ta stess. Għalek għatib għaj insisti għi webbes rasu dwar l-isptar St. Philips. Salluqa, il mexej laburista Joseph Muscat fakkar kif l-isptar sal-luqa, il-gvern nefa' 4 miljon euro, ma' dan għamlu biex fetaħ l-uffiċini ta' wijħet mill bazuz li tijaw fil-multa Enterprise. Saqsa lix il-gvern tip' għajżom l-ura mill-li jiddiskuti il-kontrat ta' St. Philips ma' l-oppozizjoni. Aħna l-esti illi impogġu bil-qeda un iddiskutu. Aħna l-esti jek niġu konvinti li dan u għal aħjar ftehim naħdmu mal-gvern fuq dan ilftehim. Jeħtieġ li l-ewwel il-kuntratt jiġi skrutinat imbagħad jiġi ffirmat u mhux vice versa. U dan permezz ta' diskussjoni fil-Kumitat Parlamentari għal kontijiet pubbliċi nhar l-Erba li ġej. Il-Gvern għandu jkollu d il illi ma jiffirmax il-kuntratt sa dakinhar biex tibda l-iskrutinju u jwaqqaf il-kontrat sa' kem l-iskrutinju jaddi. Sa' kem ikonna situazzjoni fejn anka l-Auditor Ġenerali jara sewa l-affarijiet. Staqsa kifista l-Gvern iġivdad bil-kontrat tal-Istar St. Philips, meta l-axar kontrat li jifirma kien tal-BWSC li ma kontrat l-Auditor kien għalli l-Gvern ċeda kollox l-Barranin. Lina għalija għal kwissjoni mu ta' minu l-Istar. Ma' jinteressa nix ta' minn u l-isptar. Nħares l-endak li huwa l-akwa ġid għal-pazzienti. U jek dan huwa l-akwa dil, s-ta' kien ta' minn kien l-isptar. Aħna morru għalih. Imma jek muwiex l-akwa dil, jista' jkun ta' minu l-isptar. għal aħna man kunux edin na' Jozef Muscat għalli kummenti li għamel siti St. Philips jindikaw li jellu memm il-penali jek il-gvern mill-kontrat u staqsa min id kemm dadan kemmu mal-penali u kif ġew kalkulati fl imtarf fal laburista għera tħassib tijaw dwar kif minħabba l-lob politiku parteġjan tal-gvern, pajjiżna jista jibda sena ġdida minnajr jir-budget approvat. Għal li wara d tal tal-Prim-Ministru, l-oppozizjoni ma t-istax t-vota gvern fuq il budget għal ix fiduċa fl istaz gvern